Nerġa' lura bla nitnicker lejn id-dar li jinħabbejt. Iżda qabel ħa nistaqsi għax sa trejqa qisni nsejt. Biex tqil jaqbi s-sabta fuq il-ħsieb tal-moħħ fi skiet. Ġamra f'ġamra tnin u tiksaħ baqa' waħda għoddan tfiet. Taħt subajja nħoss tingħalaq l-aħħar paġna li nktibt. Issa d-djarju ixed sewwa ix-xejriet ta' kull ma ħsibt. Ħalli mmur qiegħed nitnikker lejn id-dar li tant ħabbejt u nistaqsi minn fejn ngħaddi la sa triqa donni nsejt. Bib maluq insib ma wiċċi, ħenda milsa taħji r-ruħ. Nista' nsib kif sibt snin ilu mal-ħabbata warda tfuħ.